tana, isma talbtana, ehlesejna u iqafmana. Gloria lil-Missir u lil-Liben u lil-Spiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, permezz tiegħek jilqa talbna, Ġesu li twelet minnek u sar bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ. Meta l-Anġelu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun ommalla. Missirna li jinti fis-semawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma aħna naħfru lil min hu ħati għalina. L-addaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija ommalla, itlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija ommalla, itlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija ommalla, itlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija ommalla, itlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija ommalla, itlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija ommalla, itlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija ommalla, itlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija ommalla, itlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija ommalla, itlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija ommalla, itlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mowtana. Amen. Gloria lil-Missir, lil-Liben u lil-Spiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, permezz tiegħek jilqa talbna Ġesu li twelet minnek u sar bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ. Meta sitna Marija marret iż-żur lill-qariba tagħha Santa Eliżabetta. Missirna li inti fis-semawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. L-addaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija ommalla, itlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija ommalla, itlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija ommalla, itlob għalina mid-inbin.
issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Addisa, Marija, ommalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Addisa, Marija, ommalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Addisa, Marija, ommalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Addisa, Marija, ommalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Addisa, Marija, ommalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Addisa, Marija, ommalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Addisa, Marija, ommalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, permezz tiegħek jilqa' talbna, Ġesu li twelet minnek u sar bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ. Meta sidna Ġesu Kristu twilet fil-għar ta' Betlem. Missirna li jinti fis-semewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma aħna naħfru lill-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Addisa, Marija, ommalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Addisa, Marija, ommalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Addisa, Marija, ommalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Addisa, Marija, ommalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Addisa, Marija, ommalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Addisa, Marija, ommalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Addisa, Marija, ommalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Addisa, Marija, ommalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Addisa, Marija, ommalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Addisa, Marija, ommalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mowtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, permezz tiegħek jilqa' talbna, Ġesu, li twelet minnek u sar bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern,
hu l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru tal-ferħ. Meta sittna Marija ippreżentat lill-bina Ġesù fit-tempju. Missirna li jinti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma aħna naħfru lil minu ħati għalina, l-addaħħalnix fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Ammen. Marija Santissima, uri l-inti omna, permezz tiegħek jilqa' talbna Ġesù li twelet minnek u sar bniedem bħalna. O Ġesù tiegħi, aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna li għajweh kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ. Meta sidna Marija tilfet lill-bina Ġesù u wara tliet jiem sabittu jiddisputa mad-dutturi. Missirna li jinti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma aħna naħfru lil minu ħati għalina, l-addaħħalnix fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mutana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u birek il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Qaddisa Marija, ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mutana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u birek il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Qaddisa Marija, ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mutana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u birek il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Qaddisa Marija, ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mutana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u birek il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Qaddisa Marija, ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mutana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik, Sultana, Omm tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tama' tagħna, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek li tniedu aħna u nikbu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. U rina wara dan it-turufnament lil-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Virġini Marija. Itlob għalina qaddisom malla biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalm'aħna naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalnix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Qaddisa Marija, ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mutana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalm'aħna naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalnix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Qaddisa Marija, ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mutana. Amen. Għatjom u mulej il-misriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatjom u mulej il-misriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatjom u mulej il-misriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqom. Jistriħu fis-slim. Amen. Virġni qabel it-twelit. Ommalla, itlob għalina. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Qaddisa Marija, ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mutana. Amen. Virġni fit-twelit. Ommalla, itlob għalina. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Qaddisa Marija, ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mutana. Amen. Virġni wara t-twelit. Ommalla, itlob għalina. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mlejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Qaddisa Marija, ommalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mutana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ilqa it-talb tagħna. Missier etern Alla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spirtu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzhom Alla. Itlob għalina. Imqazza Virġni tal-Virġni. Itlob għalina. Omm ta' Kristu. Itlob għalina. Omm il-Knisja. Itlob għalina. Omm tal-Grazzja tal-Alla. Itlob għalina. Omm li żjed Safja. Itlob għalina. Omm li żjed Nadifa.
Itla palina. Omu Virgini. Itla palina. Om la teba. Itla palina. Om li tisħuq l-imħabba. Itla palina. Om tal-aġeb. Itla palina. Om tal-parir it-tajjeb. Itla palina. Om ta' min ħalaqna. Itla palina. Om ta' min salvana. Itla palina. Virgini kollok aqal. Itla palina. Virgini li tisħuq kull qima. Itla palina. Virgini li tisħuq kull fuħrija. Itla palina. Virgini kollok seta. Itla palina. Virgini kollok ħnina. Itla palina. Virgini dejjem marbuta malla. Itla palina. Mera tal-qdusija. Itla palina. Tron tal-erf. Itla palina. Bidu tal-ferħtana. Itla palina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itla palina. Amara ta' kull grazzja. Itla palina. Amara ta' kull tiba. Itla palina. Warda mistika. Itla palina. Torri ta' David. Itla palina. Torri ta' Lavorju. Itla palina. Dar ta' Deb. Itla palina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itla palina. Bib tas-sema. Itla palina. Kewba ta' filodu. Itla palina. Saħħa tal-morda. Itla palina. Ken tal-midimbin. Itla palina. Faraġġ tal-miniktin. Itla palina. Ajnuna tal-insara. Itla palina. Sultana tal-anġli. Itla palina. Sultana tal-patriarchi. Itla palina. Sultana tal-profeti. Itla palina. Sultana tal-apostli. Itla palina. Sultana tal-martri. Itla palina. Sultana tal-konfessuri. Itla palina. Sultana tal-virgini. Itla palina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itla palina. Sultana m'nisla minar l-ewwel teba. Itla palina. Sultana mtella s-sema. Itla palina. Sultana tal-rosarium qaddes. Itla palina. Sultana tal-familja. Itla palina. Sultana tal-paċi. Itla palina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Ħenna lina. Nitolbu. O Alla, int li rrit li ma tħabbira tal-Anġlu li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Virġni Mqaddsa Marija. Għatina nitolbuk lilna li nistqarruha u malla li nkunu mejjuna mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Zdravo kraljice mir.